extra omnes. Bil-klim extra omnes, kulħadd barra, 133 kardinali nagħlqu mill-lum wara nofsinhar fil-Kappella Sistina għall-Konklavi. Proċess li se jara wieħed minnhom ikun il-mexxej li jmiss tal-Knisja Universali. Għal sekli sħaħ l-ebda papa ma kien elett fl-ewwel ġurnata tal-konklavi bil-proċess tal-votazzjoni ħadd ma jaf eżatt kemm se jieħu tul. Neċessarja l-maġġoranza ta' 2/3 għal kardinal magħżul, f'dan il-każ il-ħtieġa ta' 89 vot minn fost 133 kardinal. L-4 7 ta' Mejju bdiet b'qudiesa fil-Bażilika ta' San Pietru, tmexxiet mid-dekan tal-kulleġġ tal-Kardinali Giovanni Battista Re. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pax vobis. Sejja għall-interċessjoni tal-Ispirtu Santu biex il-kardinali jażlu l-Papa li għandha bżonn id-dinja f'dan iż-żmien imqalleb li għaddejja minnu. Si è eletto il Papa di cui la Chiesa e l'umanità hanno bisogno in questo tornante della storia tanto difficile, complesso e tormentato. Wara nofsinhar il-kardinali issakru fil-Kappella Sistina taħt għajnejn il-freski imprezzabbli ta' din l-iktar kappella famuża fid-dinja. Jitolbu flimkien, jieħdu l-ġurament ta' segretezza u beda l-proċess tal-votazzjoni. L-uniku kuntatt mad-dinja ta' barra hija d-daħna illi toħroġ minn xumnija solitarja fuq barra tal-Kappella Sistina. Duħħan iswed, riżultat inkonklusiv. Duħħan abjad, Papa Mażul. Mill-ħamis il-konklavi kompli passi iktar intens, 4 votazzjonijiet kuljum, 2 filgħodu u 2 wara nofsinhar.